Jekk notajtu l-Vanġelu li qrajna u tal-festa ta' 2 ta' Frar, il-festa tal-preżentazzjoni tal-Mulej. Allura ħabtu żewġ festi flimkien, il-festa lil San Ġwan Bosco u din il-festa li ngħidula tal-Gandlura, l-festa tad-Dawl. F'din il-festa tal-preżentazzjoni tal-Mulej isir ġest. Jew aħjar il-lowt kienu jagħmlu ġest u forsi aħna llum għadna b'xi mod nirrepetuh. Sinifikattiv ħafna li jfisser ħafna. Dawn kienu il-koppja li kien ikollha tarbija kienet tmur fit-Tempju ta' Ġerusalem u tippreżenta it-tarbija li jkollha lill-Alla. Imma xi ġifri tippreżentaha? Tippreżentaha kien ifisser ġest verament meaningful, verament li lilna naħseb għandu għax jallimna ħafna. Tippreżentaha kien ifisser li l-koppja kienet taraf li dik it-tarbija mhix tagħha. Din diġà xi ħaġa qawwija. Dik it-tarbija mhix tagħha, imma hija don rigal li Alla fada f'idejn dik il-koppja. Ħalli mbagħad x'hekk dak li jkun jinsa dan il-ġest u t-tarbija t-tifel jew it-tifla jagħmilhom proprjetà tiegħu. Dan il-ġest aħna wkoll nagħmluh ħafna drabi meta mmorru ta' pinu nippreżentaw it-trabi tagħna lill-Madonna. Però aħna nippreżentaw it-trabi lill-Madonna mhux bl-istess sinifikat illi bih kienu jippreżentaw it-trabi tagħhom il-lowt. Il-lowt kienu jippreżentaw it-tarbija u jgħidulu lill-Alla din tiegħek. Aħna ħnippruvaw nieħdu ħsiebha din mhix tagħna, din tiegħek. Aħna mmorru ħdejn il-Madonna ngħidu isma' ħsiebek hemm ara ma jfettilekx tagħmel xi ħaġa li ma toġobx lilna. Tittamel preċiż kif ngħidulek aħna, niġu nitolbuk biex it-tarbija tagħna tkun preċiż kif nixtiequ aħna, skont kista jkun u x'hekk l-instructions li natuha, mbagħad daw l-instructions iduru f'talb għamel hekk, għamel li jiġri hekk, għamel li jiġri hekk, eċetera. Din il-festa tal-preżentazzjoni tal-Mulej fiha verità qawwija ħafna. Ħadd minna ma jagħmel lilu nifsu bidejh, ħadd minna. Imma kollha kemm aħna rigal don. Il-koll kemm aħna ġejjin minn Alla, allura s-sens ta' appartenenza tagħna, s-sense of belonging tagħna, jekk aħna ġejjin minnu, jekk aħna maħniex tal-ġenituri tagħna, is-sense of belonging tagħna da jiddependi minn Alla. We belong to God. Jekk aħna rigal don tiegħu huwa dak illi lilna mhux biss tagħna lilna nfusna, imma tagħna lil dawk ta' madwarna, huwa il-kuntest tal-appartenenza tagħna. Imma mhux biss jekk għamilna u għamilna biex nerġgħu mmorru għandu għalih. U din id-direzzjoni ma nistgħux ninsewha f'ħajjitna li aħna ġejjin minnu u msejħin biex immorru għandu. Irridi jew ma rridux. Dawn huma veritajiet li m'għandniex għalfejn nemnuhom, hija il-verità. Verità li nħossuha, verità li jekk nieqfu nirriflettu ngħidu iwa hekk hu. U x'hekk, aħna nitwildu b'xejn u nitilqu minn hawn b'xejn. Allura m'għandna xejn, lanqas it-tfal. Ngħidulhom tagħna imma mhumiex tagħna. M'għandna xejn tagħna. Ħlief Alla biss huwa tagħna u aħna biss tiegħu. Din il-verità kruda, verità arwina, imma din il-verità li kultant forsi tagħtina fastidju. U allura matul it-triq aħna rridu nsibu l-aħjar mod kif ngħixu din il-ħajja fil-milja tagħha. Ngħixu din il-ħajja kuntenti. Tgħidu li illum qed nagħmlu festa ta' San Ġwan Bosco. Proprju xtaqt nibda b'din il-premessa importanti. Għax San Ġwan Bosco dak li prova jagħmel f'ħajtu. Ma ninsewx li San Ġwan Bosco kien jgħix f'epoka fejn ħafna żgħażagħ kienu mitluqin fi triq. Allura ma kellhom l-ebda sense of belonging. Ħlief għat-triq. Mhux biss. Ħafna żgħażagħ kienu jgħixu mingħajr l-ebda tip ta' kodiċi ta' etika. L-uniku kodiċi ta' etika kien l-istint ta' sopravivenza. Mhux biss. Ħafna żgħażagħ kienu jgħixu mingħajr direzzjoni, mingħajr futur. Mingħajr futur. U meta int m'għandekx futur, int m'għandekx preżent. Meta m'għandekx futur, int m'għandekx preżent. U allura naqgħu fid-depressjoni, naqgħu fil-vojt, naqgħu fil-stress, naqgħu fil-kummedji kollha u fil-kompensazzjonijiet kollha li l-moħħ tal-bniedem jista'
jagħmel jimmaġina biex jitħak bih innifsu ħalli jagħti sens lil dak li hu bla sens. Għalfejn qiegħed ngħid dan. Jien inħoss li b'xi mod, jekk ma noqogħdux attenti, ma rridx inkun negattiv, imma jekk ma noqogħdux attenti, il-ġenerazzjoni żagħżugħa tagħna tal-lum tkun tixbaħ ħafna, simili ħafna għal dik ta' żmien San Ġwan Bosco. Jiena kultant nistaqsi għandhom sense of belonging iż-żgħażagħ tagħna tal-lum, mhux tort tagħhom, qed noħolqulhom ambjent, klima fejn huma jħossu li jistgħu jistrieħu, they can rely on. Fejn huma jħossu li jistgħu jserħu u jgħidu iwa jien hemm id-dar, jien hemm il-ma u l-pa, jien hemm il-familja. Jien hemm xi ħadd direttur spiritwali li jagħtini pariri, li jagħtini direzzjoni, li jagħtini kuraġġ f'ħajti. Jien hemm għandhom ma xiex iserħu żgħażagħ tagħna, il-biża' tiegħi jew li kultant. Tant qegħdin noħolqulhom punti ta' riferiment. Immaġinaw tifel ta' 10 snin 12 sena. Minn għandu parti l-kbira tal-ħin l-iskola. Imbagħad wara l-iskola li timur jew il-futbol, jew il-klassi tal-arti, jew il-privat, jew id-dottrina, jew x'ħejn dan it-tifel, x'ħejn ikun id-dar mommu ma' missieru, x'ħejn ikun id-dar mommu ma' missieru. Kemm sigħat, ejjew nistaqsu b'serjetà, kemm sigħat jagħmel tifel jew tifla llum fid-dar ma' missieru? Kemm? Lil min jappartieni? Lil min? Lill-iskola? Lil min jappartieni? Lill-privat? Lin-nursery? Lill-iskola tal-arti? L-attività oħra ekstrakurrikulari li għandu? Lil min jappartieni dan it-tifel? U minħabba fekk it-tfal tagħna jispiċċaw diżorjentati. Jisom dak it-tifel illi għandu 1000 toj madwaru, u mbagħad jaqbad wieħed, iħares lejh, ipoġġih mal-art, jaqbad liħor ta' ma' ġenbu. Iħares lejh, ipoġġih imbagħad jaqbad liħor ta' ma' ġenbu. Imbagħad jgħejja u jaqbad jitlaq il barra mill-kamra. Għaliex, għax ma jistax isib ta' disorientat din il-kelma. Disorientat. Imma għaliex disorientat? Għax m'hemmx dan is-sens veru of belonging. Noqgħdu ftit attenti. Is-soluzzjonijiet ma jiġux billi ntawlu l-ħinijiet tal-iskola, kif ħafna qegħdin jipproponu sfortunatament. Is-soluzzjonijiet jiġu billi nsibu bilanċ. Bilanċ bejn id-diversi aspetti tal-ħajja tat-tfal tagħna taż-żgħażagħ tagħna. Bilanċ li sab San Ġwan Bosco. Iż-żgħażagħ tagħna bħal dawk ta' żmien San Ġwan Bosco huma żgħażagħ mingħajr direzzjoni. L-unika direzzjoni hi li naqilgħu il-flus. L-unika direzzjoni. U t-triq għal din id-direzzjoni hi l-inqas dbatija, kemm jista' jkun l-inqas dbatija. Dan hu l-messaġġ li kontinwament qegħdin ngħaddu kontinwament minn fuq s'isfel lil uliedna li huwa messaġġ gidba, messaġġ fals, għax il-koll kemm aħna nafu li mingħajr dbatija ma jsir xejn. Mingħajr dbatija ma jsir xejn. Ġesu Kristu għalhekk kien persuna jew persuna realistika għax jippreżentalna s-salib u għalna dan tridu taċċettaħ bħala parti mill-ħajja. Min jitbiet minn din ir-realtà, mir-realtà ta' Ġesu illi flimkien mal-ferħ, mas-suċċessi, mal-pjaċir, hemm ukoll il-falliment, hemm ukoll id-dbatija. Min jitbiet minn din ir-realtà ikun qiegħed jikdeb bil-bniedem, ikun qiegħed jitħaq bil-bniedem. Ikun qiegħed jipprova jieħu xi ħaġa mingħand il-bniedem u jbellalu xi ħaġa biex jixtrih. Biex jixtrih. U din hija u x'hekk. L-ordni tal-ġurnata tal-lum. L-ordni tal-ġurnata tal-lum. Il-loġika tal-pubbliċità, il-loġika tar-riklami, ma ninsewx li saret il-loġika tal-ħajja. Il-loġika tal-ħajja.
Aħna il-kol kemm aħna ħafna minna ma rridx inkun negattiv, skużawni, però nixtieq li mbagħad naslu hekk għal soluzzjoni. Għas-soluzzjoni li għadi San Ġwan Bosco. Imma verament il-loġika ta' ħajjitna saret il-loġika ta' riklam. Allura dak li jidher, allura kemm ħadd igwadanja, kemm ħataqla, kemm ħadd tkun sewwint, tiġi taqwet minn ħaddieħor, l-oħrajn mhumiex ma jeżistux, l-oħrajn jeżistu sempliċement għalik biex inti tkun sew minn fuqhom, minn fuq darhom. Din hija l-loġika tagħna. Il-loġika li kull ma jmur aħna qegħdin nitgħallmu fija, nikbru fija. Iż-żgħażagħ tagħna mhux biss m'għandhomx direzzjoni, ma jafux se jagħmlu żgħażagħ tagħna, ma jafux se jagħmlu. Impressjonatni esperjenza ta' teacher, tfal tal-form 3, form 4, u il-mistoqsija kienet se tagħmel meta tikber. Tafux kienet ir-risposta? Imur naħdem mal-gvern. Tal-parti l-kbira minnhom kienet imur naħdem mal-gvern. Minix qiegħed nikdeb, nixtieq jetaw it-teacher li qala din. X'jiġifieri imur naħdem mal-gvern? X'jiġifieri? Xi tfisser? X'hemm warajja dejn imur naħdem mal-gvern? Jiġifieri dawn it-tfal imsieken, jien mhux għall-espressjoni imur naħdem, imma dawn it-tfal imsieken, dawn it-tfal diżorjentati. M'għandhomx direzzjoni. Ma jafux lejn fejn sejrejn, ma jafux x'iridu għaliex, għax tant għandhom madwarhom. Jiena naħseb li s-soċjetà għandha bżonn tieqaf u tirrifletti b'mod serju fuq din ir-realtà li qegħdin ngħixu. Mingħajr ma nkun pessimist jew estremist, naf li mbagħad hemm żgħażagħ oħrajn li hemm nies oħra li mhumiex f'din is-sitwazzjoni biex inkunu bilanċjati. Allura qedna m'hemmx sense of belonging, m'hemmx direzzjoni, imma m'hemmx kodiċi ta' etika. X'inhu l-uniku kodiċi ta' etika? Li nkun sew issa. L-uniku kodiċi ta' etika u li issa nkun sew. Jekk issa nkun sew billi impejjeb il-ħaxixa, allura staret impejjeb il-ħaxixa. Jekk issa nkun sew billi nixrob, allura issa nkun sew billi nixrob. Jekk issa nkun sew billi nitlob u mmur il-Knisja, mela mmur il-Knisja u nitlob. Jekk issa nkun sew billi il-kodiċi ta' etika wieħed inkun sew. Kiena naħseb li għandna bżonn ta' bilanċ. Għandna bżonn ta' bilanċ u bilanċ importanti. Bilanċ li San Ġwan Bosco fl-intelligenza tiegħu ta' l-żgħażagħ ta' żmienu li ma kien dan il-bilanċ. Għas-sense of belonging li ma kellhomx iż-żgħażagħ ta' żmienu li ma proposta ta' San Ġwan Bosco. San Ġwan Bosco tal-proposta tal-play. X'jiġifieri play? Nilagħbu il-preżenza. Il-preżenza. Biex tilab inti tkun preżenti. Illum m'għandniex għalfejn għax illum tieħ mobile fidu, tablet fidu u dak jilab mhux ġurnata jew tnejn, 48 sija wara xulxejn. U mhux se jtelfek, mhux se jgħidlek ma jew pa. Sense of belonging. Mbax ma jitkellmux bl-Ingliż it-tfal tagħna. Biss. X'ma jitkellmux bl-Ingliż biss it-tfal tagħna. X'ma tintilifx il-lingwa Maltija tat-tfal tagħna. Ma ninsewx li San Ġwan Bosco ma kienx biss ifittex li iż-żagħżugħ ikun nisrani tajjeb, imma anke ċittadin tajjeb. Ċittadin tajjeb. Allura San Ġwan Bosco għal din il-problema tan-nuqqas ta' sense of belonging li kellhom iż-żgħażagħ ta' Torejn tagħhom il-play, ejja nilagħbu flimkien, noqogħdu flimkien. Noqogħdu flimkien. Għan-nuqqas ta' direzzjoni tagħhom il-prej, it-talb. In-nuqqas ta' direzzjoni. Fejn sejrejn aħna? Minn fejn ġejjin? Hekk għedna fil-bidu tal-omerija, minn fejn ġejjin u fejn sejrejn aħna. Alla fejnu f'ħajjitna. Alla fejnu fil-ħajja taż-żgħar tagħna. Imma alla fejnu fil-ħajja tal-familji tagħna. It-talb fejnu fil-ħajja tal-familji tagħna. Jekk aħna rridu nagħtu direzzjoni lill-familja tagħna u liż-żgħar tagħna, liż-żgħażagħ tagħna. Mela San Ġwan Bosco għan-nuqqas ta' direzzjoni jagħti l-prej. Dan jitlobna lilna aħna l-menu li qegħdin hawn illi nieħdu xi tip ta' deċiżjonijiet f'ħajjitna, li nagħmlu xi tip ta' għażliet f'ħajjitna. Il-ftit li nistgħu ma noqgħodux ngħidu għax il-gvern, għax l-oppożizzjoni, għax is-soċjetà, għax l-Ewropa, għax Trump, ma noqgħodux ngħidu hekk, imma jien x'nista' nagħmel, jien issa jien. Jien Knisja, jien isqof, x'nista' nagħmel?
X'nista' nagħmel jien f'din is-sitwazzjoni? Għall-aħjar ta' dan iż-żagħżugħ ta' Joe, ta' Mary, ta' Marian, ta' Helen, mhux hekk frajru. Għal dawn jien x'nista' nagħmel? U għal kodiċi ta' etika, tħarbejt ta' żmien u għat-tfal jiġru jisirqu, x'soluzzjoni sab San Ġwan Bosco? Ix-xogħol, work. Ix-xogħol, work. Araw x'bilanċ fl-għaqal ta' dan il-bniedem. Ix-xogħol, u x-xogħol minn meta jkunu għadhom żgħar. Ix-xogħol minn meta jkunu għadhom żgħar. Aħna ngħidu noqogħdu attenti għax ma tistax tabbuża, ma tistax tħaddem it-tfal iż-żgħar. Imma li tirresponsabilizza t-tfal iż-żgħar li kapaċi lesti mejda tal-ikel jekk għadna niklu fuq il-mejda. Li kapaċi jaqbad xkupa u jiknes fid-dar, li kapaċi jnaddaf, li kapaċi jiġbor is-sodda tiegħu, jirranġa s-sodda tiegħu, li kapaċi jiġbor il-kamra tiegħu, dawk irid ikollna l-paċenzja bħalma kellhom ta' qabilna, għax forsi ma baqalniex paċenzja, nirresponsabilizzaw lil uliedna biex huma wkoll iħossu r-responsabilità li jagħtu sem kbir jew żgħir tagħhom tax-xogħol u x-xogħol ifisser dinjità. Dinjità mhux biss meta nkunu adulti biex naqilgħu il-flus, imma x-xogħol meta jien żgħir u naf li kapaċi nagħmel xi ħaġa anki żgħira, jien nikseb sens ta' stima tiegħi nnifsi. Jien qiegħed nikber fis-sens ta' utilità fis-soċjetà, mhux biss fil-familja. Ejjew nitolbuh il San Ġwan Bosco dal-għodu. M'għandux bżonn ta' festi San Ġwan Bosco. San Ġwan Bosco għandu bżonn ta' nies li bħalu ixamru l-kmiem u jaħdmu maż-żgħażagħ. Għandu bżonn ta' koppji ta' familji li bħalu jarfu x'inhu l-veru ġejt taż-żgħażagħ. Ħafna drabi b'sakrifiċċju tagħna nfusna. B'sakrifiċċju tagħna nfusna. Jien biex it-tifel jew it-tifla tiegħi jkunu sew, irid nissagrifika milli ngħaddi l-ħin law jew lem, jew milli nibatu lien jew lem u neħles, skużawni l-kelma, neħles minnu għal sija jew satejn, skużawni l-kelma ma' kultanti vera, ħalli jkolli ċans nagħmel dak li għandi nagħmel, għax mhux jieġu saqajja. Nissagrifika jien mill-kapriċċi tiegħi, mill-interessi tiegħi għal ġid veru tal-persuni. Dan il-bniedem kien kapaċi jwarrab ħajtu, mhux tiegħu biss, anki tommu, ġidu, saħħtu, l-intelligenza tiegħu għal ġid tal-oħrajn.